Il-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew b'messaġġ ċar qabel il-Kunsill Ewropew, messaġġ favur iċ-ċittadini Ewropej u biex il-kontinent jagħmel minn kollox ħalli jibda jirkupra f'dan il-mument tant delikat. Dikjarazzjoni qawwija li saret ukoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li wkoll ħasem f'dan is-summit biex iwassal il-vuċi tal-Maltin. Anka mill-oppożizzjoni qed nagħmlu l-ġlieda tagħna, qed nagħmlu l-appell tagħna illi nkunu kapaċi nistgħu nieħdu l-ikbar ammont ta' flus, ta' fondi, ta' għajnuna għall-poplu tagħna, għall-ħaddiema tagħna, għan-negozji tagħna, għal pajjiżna. Fuq l-aġenda ta' din il-laqgħa kien hemm diskussjoni li saret bejn il-mexxejja popolari qabel jitlaqqa l-Kunsill Ewropew li se jiddeċiedi kemm fuq il-budget tal-Unjoni Ewropea għas-7 snin li ġejjin kif ukoll ir-Recovery Fund għal kontra il-COVID-19. Femt ukoll li konna l-iktar pajjiż fejn żdiedet il-popolazzjoni, aħna konnenna ngħidu li ma nibqgħux nżidu l-ekonomija tagħna permezz ta' żieda fil-popolazzjoni, imma għafini ta' mbagħad kif ħadd ikkostja x'san jieħdu qed nitlob li jittieħed ukoll inti konsiderazzjoni li Malta kellna l-ikbar żieda fil-popolazzjoni fl-Ewropa kollha f'dawn l-aħħar snin. Is-summit tal-mexxejja u l-ewwel wieħed li se jsir b'mod fiżiku minn mindu waqgħu il-lockdowns fil-kontinent u meta l-ġimgħa jitlaqqa dan is-summit tal-Unjoni Ewropea wieħed ibassar li mhux se nkunu qed naraw biss id-distanzjament soċjali bejn il-Prim Ministri u l-Presidenti minħabba l-COVID, iżda anke element ta' distanzjament politiku l-aktar dwar l-għajnuna finanzjarja li hemm bżonn biex jiġi indirizzat l-effett devastanti li ħallit il-pandemija fuq l-ekonomiji rispettivi. Sa dan it-tant fl-aħħar 24 siegħa kien hemm diversi laqgħat bilaterali bejn il-mexxejja tal-pajjiżi rispettivi fosthom laqgħa bejn Franza u l-Italja, żewġ pajjiżi li huma fost l-aktar affettwati mid-daqqa tal-coronavirus.